Membri parlamentari laburisti bħal Edward Zammit Lewis u Manuel Mallija li minkejja relazzjoni personali ma' Joseph Muscat u Martu Michel spiċċaw backbenchers kull ma jmur qed ikomplu joqomsu u juru l-adab tagħhom għal mod kif ġew trattati man-nies l-aktar viċin tagħhom. Zvela dan il-ġurnal In-Nazzjon li rapporta li Edward Zammit Lewis ma jiddejax jgħid li wara li kienu li ikraħ minħabba fl-Air Malta bir-riżultat li ma kienx elett mill-ewwel fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet issa spiċċa mingħajr portafoll. F'ristorant li fih kienet jiekol platt ġin ma' kollega tiegħu, Zammit Lewis instama jilmenta li jekk jibqa' barra mill-kabinett lanqas joħroġ għall-elezzjoni li jmiss. Instama jgħid da żgur għax jien mhux Konrad. In-Nazzjon qal li Zammit Lewis qed jgħidulu biex joħroġ għall-Parlament Ewropew sabiex jalqulu ħalqu. Iżda hu jidher li ma jridx għax jingħad li diġà spiċċa mingħajr paga ta' Ministru u tilef ħafna klijenti. Tal-Air Malta għamlet Lewis ħsara fil-professjoni isostni l-eks Ministru li spiċċa jitwarrab. Il-pressjoni ta' Edward Zammit Lewis u dawk ta' madwaru il-Prim Ministru jmessi tajjeb li hu dejjem kien leali u viċin tiegħu ta' Martu u għalhekk Muscat għandu jagħmel it-taqlib meħtieġ fi dan il-kabinett biex hu jerġa' jirritorna bħala Ministru. Il-biża tal-istess Edward Zammit Lewis ibiss li kemm il-darba l-Prim Ministru jwarrab kif qiegħed li se jagħmel matul is-sena d-dieħla, allura mbagħad ikun f'pożizzjoni diffiċli ferm aktar biex jerġa' jsib postu fil-kabinett. Il-ġurnal kompla li ddiżappunta Edward Zammit Lewis fih dan il-grupp parlamentari laburista mhux wieħed iżolat. Miegħu hemm ukoll l-eks Ministru Manuel Mallija li wkoll qed jistenna bil-ħerqa li jerġa' jinħatar fil-kabinett ta' Muscat. Manuel Mallija u dawk ta' madwaru qed jinsistu li l-Prim Ministru messu jaf tajjeb kemm għamel sagrifiċċju meta minn avukat prominenti nazzjonalista għaleb u ħareġ mal-Labor. Kollox jidher li Muscat se jibqa' jipposponi reshuffle tant mistennija biex ma jidirx li qed jimxi fuq il-passi tal-kap nazzjonalista Adrian Delija, iżda dan se jkompli joħloq l-unkwit intern.